Il-Partit Nazzjonalist organizza t-tieni attività tiegħu taħt it-tinda fil-lokalità tal-Mosta, attività li matul assuktaw l-attakki fil-konfront tal-Kunsill Lokali Laburista tal-Mosta. Fuq qudiemnet f'dawn l-isforzi biex il-Partit Nazzjonalista jerbaħ b'saħħa din il-lokalità kien hemm il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Ejjew immorru għall-elezzjonijiet tal-10 ta' Marzu, kulħadd jagħmel id-dover tiegħu, intom speċjalment tal-Mosta għatu tweġiba lil min ittradikom u għatu l-fiduċja tagħkom lil min lest li jaħdem għal ġid tal-Mosti. Madankollu Lorenz Gonzi li wasal aktar minn 40 minuta tard ta' diskussjoni ma qal-ebda proposta konkreta li se jwettaq il-Partit Nazzjonalista f'din il-lokalità. Sa dan it-tant aktar kmieni spikka l-mod kif is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Pawlu Borġuliver prova jiddefendi l-mod kif mexxiet is-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Graziella Gallia. Rajna attakk sfrenat lej lokalità ġar tal-Mosta, San Pawl il-Baħar. Lokalità li tul dawn is-snin impenja ruħu u ta' dak kollu li set. L-istess kif għamel Lorenz Gonzi, Pawlu Borġuliver infex f'attakk sistematiku kontra l-Kunsill Lokali Laburista tal-Mosta. Dan fil-waqt li kritika lill-Partit Laburista għaliex aktar kmieni kien ħabbar li maġġoranza ġdida tal-Partit Laburista fil-Kunsill Lokali tal-Mosta kienet ser taħdem biex tagħti t-titlu tal-Ground tal-Ajba lill-Kumitat tal-Futbol tal-Mosta FC biex ikun amministrat minnhom kompletament. Pawlu Borġuliver kritika l-Partit Laburista għal iskontu din l-inizjattiva kien se jaħabbar għall-Partit Nazzjonalista.